L-elezzjoni tas-Sibt 26 ta' Marzu tibqa' mmarkata fl-istorja tal-elezzjonijiet f'pajjiżna. Il-Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela kiseb l-akbar rebħa elettorali mill-indipendenza l-hawn. Dan hekk kif id-distak bejn żewġ partiti huwa akbar minn dak li nkiseb mill-Partit Laburista fiż-żewġ elezzjonijiet li għaddew. Robert Abela se jkun l-aktar Prim Ministru ta' Malta fl-istorja bl-akbar mandat mill-indipendenza l-hawn. Għall-ewwel darba fl-istorja tal-elezzjonijiet f'pajjiżna, partit politiku kiseb il-maġġoranza assoluta tal-voti fi 3 elezzjonijiet konsekuttivi, jiġifieri kiseb il-50% u aktar. Dan hekk kif il-Partit Laburista rebaħ 3 elezzjonijiet konsekuttivi, jiġifieri fl-2013, fl-2017 u fl-2022 b'maġġoranzi komdi ħafna. Qabel ir-riżultat storiku tas-Sibt, kemm il-Partit Laburista u anke il-Partit Nazzjonalista gvernaw fi 3 leġislaturi konsekuttivi, iżda mhux b'mandat hekk b'saħħtu. Din hija l-ewwel darba wkoll fl-istorja tal-Partit Laburista li kiseb il-maġġoranza tal-vot popolari għal 3 elezzjonijiet konsekuttivi. Dan għamlu din id-darba taħt it-tmexxija ta' Dr. Robert Abela.